Għall-ewwel darba fl-istorja tal-Unjoni Ewropea, il-kultura se tkun rikonoxxuta formalment bħala priorità strateġika komuni mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Parlament Ewropew u mill-Kunsill Ewropew. Il-pass se jsir permezz ta' dikjarazzjoni konġunta li qed titqies bħala impenn politiku ġdid favur is-settur kulturali Ewropew. Id-dokument jistabbilixxi viżjoni komuni li għandha tgħin biex il-kultura tkun aktar aċċessibbli u ssaħħaħ il-protezzjoni u l-appoġġ għall-artisti u l-professjonisti fil-qasam kulturali. Il-Kummissarju Ewropew Glenn Mikallef il-moħħ wara din l-inizjattiva qal li l-kultura hija element fundamentali tal-identità Ewropea u tal-komunitajiet tagħha. Il-kultura tirrakkonta l-istorja ta' poplu. Għal pajjiżi bħal Malta l-kultura hi nisġa ta' elementi differenti. Il-kultura hi l-lingwa, l-artisti, it-tradizzjonijiet u voċijiet ġodda kreattivi li qed jimmaġinaw u jagħtu ħajja lill-futur. Id-dikjarazzjoni tħares ukoll lejn il-kultura bħala għodda li ssaħħaħ id-demokrazija, il-koeżjoni soċjali u r-reżiljenza tal-komunitajiet Ewropew. Fost miżuri previsti għas-snin li ġejjin hemm Charter Ewropew għall-artisti, strateġija dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali fil-qasam kulturali u kreattiv, kif ukoll netwerk Ewropew ta' ambaxxaturi kulturali fost iż-żgħażagħ. Il-Kummissjoni Ewropea tipproponi wkoll li fil-qafas finanzjarju Ewropew li jmiss jissaħħaħ sostanzjalment il-finanzjament tal-kultura. Din id-dikjarazzjoni li ffirmajna llum hi impenn ċar ta' sapport Ewropew lil dawn l-oqsma. Impenn għal kundizzjoni ta' aħjar għal ħaddiema u l-volontiera, għal aċċess usa u għal aktar parteċipazzjoni f'oqsma kulturali. Skont informazzjoni tal-Eurostat, l-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika, kważi 8 miljun ruħ jaħdmu fis-settur kulturali madwar l-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-industriji kulturali u kreattivi jiġġeneraw bejniethom mijiet ta' biljuni ta' euro kull sena fl-ekonomiji Ewropej.